Fiz-Zmien. Lura Fiz-Zmien. Pais Motiha. Mdina Fiz. Mdina Fiz. Tit Haver Mia. Blamatrit. Ukem Nishti. Araliftit. Lier Jadak Fiz-Zmien. Album ritratti, Lura Fiz-Zmien. Lura Fiz-Zmien. Pais Motiha. Mdina Fiz. Mdina Fiz. Tit Haver Mia. Blamatrit. Ukem Nishti. Araliftit. Lier Jadak Fiz-Zmien. Jadak Fiz-Zmien mil-ġdid. Insalmilkom nilqakom għal 12 l-edizzjoni tal-programm Lura Fiz-Zmien. Ninsabu ġima qabel il-miliet. Warajja il-famuż preseppju Malti, il-preseppju li sentejn ilu kien qiegħed ġewwa l-Pjazza tal-Vatikan Ruma. Sena l-oħra kien qiegħed Betlem. Din is-sena qiegħed Malta biex jitgawda minna l-Maltin. Fil-programm tal-lum ħanipprovaw kemm jista' jkun norbtu mal-miliet. Għalhekk sibna li immorru lura fiż-żmien, immorru lura għal aktar minn 2000 sena. Meta twielet ġo dik il-Maxtura. Ċkejken tarbija, il-faddej, il-faddej tagħna, il-salvatur tagħna. Dak li kien bniedem u Alla li kellu jiftħinna il-bieb tal-ġenna, il-bieb tad-gawdija ta' dejjem. U għal żmien il-miliet, xtaqt li mill-belt immorru bħal ma kienet tivvjaġġa l-ferrovija, mill-belt il-ġdida. Għal-belt il-qadima. Sinuħdukom għal-belt tal-Mdina, sinitlu ġewwa sewwa ġewwa il-katedral tal-Mdina, fejn hemmhekk se nitolbu lil Margaret biex torina dan il-prasepju, prasepju Napolitan, prasepju illi huwa responsabilità, proprjetà, ideat ta' Monsignor Dr. Edgar Vella. Margaret, nixtuq tkellem il-Monsignor Vella, titkellem titmijaw u nitolbuħ spiegazzjoni ta' dan l-ekkim sejjaħ prasepju Napolitan. Nittawal mill-viċin tal-presepju meravigljuż. Forsi kif qegħdin tindunaw, forsi għal dawk li mandunaw, x'aħna ninsabu fil-katedral tal-Mdina. Fejn ta' kull sena jintrama dal-ġmiel ta' presepju illi se niltaqgħu ukoll ma' min jieħu ħsieb dan il-presepju, però mhux biss. Il-programm tagħna huwa lura fiż-żmien. Tajjeb illi ngħidu illi l-kol kemm aħna b'xi mod jew ieħor nagħmlu prasepju. Ngħidu aħna għandna l-prasepju hemmhekk, armajna l-bambin, il-Madonna San Giuseppe, il-baqra u l-ħmara, u l-islaq li għandna il-bambin hemmhekk, li huwa ħaġa tajba ħafna. Però mhux dak biss. Kull statwa ħanajdu hekk biex niftehmu, tajjeb, għandha l-ispjegazzjoni tagħha. Se naraw kif id-ġerġa bdejtu taraw prasepju Napolitan, però jiena se jkolli nieqaf hawnhekk għax ngħid il-verità. Għal ħafna naħseb minnkom ma naf xejn dwar il-prasepju. U se tkunu tafu għalfejn
jiena qed ngħidlek. Illa għaliex se niltaqgħu mal-ħabib tagħna l-ġurnata tal-lum. Monsinjur Dr. Edgar Vella li huwa wkoll il-kuratur tal-Mużew tal-Katedral tal-Mdina. Jiena se nersaq fil-ġenb, se nħalli f'idejh. Attenti għal dak kollu se tgħid, illi se jgħid Fader Edgar, għaliex se tibdlu tajjeb se tibdlu l-perspettiva tagħkom ta' x'inhuwa prasepju. Prasepju Napolitan. Tajjeb ngħidu illi l-presepju Napolitan illi llum nistgħu ngħidu li daħal sewwa fil-kultura Maltija fi żmien il-miliet jaf l-eruq tiegħu għall-1447 meta l-aħwa Pietro u Giuseppe Alemanno kienu għamlu il-presepju fil-Knisa ta' San Giovanni a Carbonara li kien jikkonsisti minn pasturi skulturati fl-injam daqs ta' bniedem bħal vari ngħidu aħna li naraw fil-knejjes tagħna li minnu llum baqa xi madwar 12-il biċċa fil-Mużew taċ-Ċertosa ta' San Martino. Però minn dak iż-żmien li l-hawn il-qudiem il-pastur beda jieħu dimensjoni dejjem iżgħar sakemm fis-seklu 17 sar ta' madwar 80 cm magħmul tal-injam fuq struttura jew manekin tal-injam. Imbagħad fil-tmiem is-seklu 16 u bidu tas-seklu 18 Giuseppe Perrone ħoloq dak li jgħidulu il-pastore znodabile, jiġifieri ir-ras magħmula tat-terrakotta blajnejn tal-ħġieġ u mpitter li dejnu s-saqajn tal-injam u magħmulin fuq manekin tal-fildi ferru miksi bil-qannep u mbagħad imlibbes bil-kostum skont il-karattru. B'dan il-mod wieħed jagħti pożizzjoni differenti lill-pastur skont ir-rowl tiegħu. Issa dawn li qegħdin naraw f'din il-kollezzjoni ta' pasturi antiki tas-seklu 18 ta' żmien l-era tar-renju ta' Karlo III ir-re ta' Napli għandna propju dawn il-pasturi znodabili li tista' tihom il-pożizzjoni li trid kif iżammet it-tradizzjoni sal-ġurnata tal-lum anke minn imur Napli x'il-pasturi isibhom magħmulin b'dan il-mod. Tajjeb ngħidu wkoll li meta wieħed jiġi quddiem presepju Napolitan l-ewwel impressjoni tkun kemm hawn nies, x'folla hawn, x'konfużjoni. U propju dik hija l-ewwel sfida tal-viżitatur illi jrid ma jintilifx fit-taverna, ma jintilifx fil-parti tar-raħħala, ma jintilifx fil-parti tal-orjentali, imma jrid isib it-triq tiegħu fejn hemm il-figura ta' Ġesu bambin. Issa il-presepju Napolitan huwa bħal teatru. Għandek l-atturi u l-atturi kollha għandhom ir-rwol tagħhom. Jiġifieri fil-presepju Napolitan hemm sistema stabbilita fejn tpoġġi l-pastur. Pastur ma tistax tpoġġih fejn joġob lilek, imma fejn għandu postu. Jekk kienu pastur tat-taverna ma tistax tagħmlu fil-parti rustika u bil-maqlub. Jekk kienu pastur orjentali ma tistax tagħmlu fejn il-fontana, pereżempju. Issa il-presepju Napolitan fih sensiela u għamamul minn sensiela ta' episodji narrattivi. Aħna qed nitkellmu fuq presepju monumentali, jiġifieri sħiħ. Issa l-episodji narrattivi jiffukaw l-ewwel nett fuq il-parti ċentrali, it-twelid ta' Ġesu Bambin, illi jissejjaħ il-mistero. Issa it-twelid ta' Ġesu Bambin fil-presepju Napolitan normalment insibu ħimqiegħed fir-rovini ta' tempju pagan. Dan fih diversi simboli mill-att sagru jew mill-att reliġjuż ifisser it-twelid tal-Kristjaneżmu u l-waqa tal-Paganeżmu, l-era l-ġdida. Mill-aspett storiku niftakru illi propju fi żmien ir-renju ta' Karlo III saru l-ewwel skavi, anzi instabu l-iskavi ta' Pompej u Erkolaneo.
dana l-iskavi illi sallu madu għasunu l-est kollu, għax għadhom sal-biraħ għadhom itisibu reperti arkeologiċi oħra, ta' spinta għall-imħabba lejn il-klassiċizmu. Għawnek naraw anka l-artisti tal-era barokka jew inżijiet rokoko idaħlu ir-rovini romani fil-pajesaġġi tagħhom dawk li jissejħu il-kapriċċi. Xeni idilliċi fejn għandek ir-rovini, għandek il-pastorizja, għandek l-olijiet u il-veġitazzjoni ta' l-Italja rurali. L-episodju ta' natività jissejjaħ il-mistero u il-mistero huwa sormontat bil-glorja tal-anġli imtajrin u zvolazzati illi qed jidħabru il-ferħ tal-miliet. Ovvjament, wieħed joqgħod jinnota ftit jara ċertu dettalji il-presepju Napletan mhux ħadd għaddim quddiem u tibqa' sejjer, tittieqaf u tosserva. Issa fost l-anġli ninnutaw li wieħed minnhom qed iżomm anġlu ċkejken. Dana l-anġlu li qed iżomm anġlu ċkejken, qed iġorr anġlu ċkejken, daka jissimbolizza jew nafuh bħala l-ultimo arrivato, l-aħħar wieħed. Xi fisser dan? Dan ifisser illi minħabba illi l-imwiet tat-trabi kienet xi ħaġa komuni ħafna fl-antik u anke l-Maltin ta' ċertu weta jiftakru kemm kienu jmutu babies, dak l-anġlu juri l-aħħar tarbija li mietet u marret il-ġenna u saret anġlu. Dan l-anġlu ċkejken kien żgħir wis biex imur Betlem u jagħti qima lil-Ġesu bambin. Allura l-anġlu l-kbir jaqbad l-anġlu ċkejken u jieħdu miegħu ġewwa Betlem jew fuq in-nativita biex jagħti glorja lil-Ġesu bambin. U fuq dan in-Napletani anke ħasbu biex jagħmlu kanzonetta napoletana li jisimha l-Anġolillo do Senjor li huwa omaġġ għat-trabi msejkna li jkunu mietu daqshekk ta' età tenera. Imbagħad fin-naħa ta' isfel naraw ħdejn il-twelit naraw l-ewwel viżitaturi u fil-kastijej hawnhekk iddeċidejt li nagħmel il-familja estensiva. Għandek il-mama u l-papa, tifel u tifla, in-nannu u n-nanna ġejjin in-naħa ta' l-emin tal-prasepju. In-naħa l-oħra naraw l-adorazzjoni tal-maġi u it-tliet slatem maġi fil-presepju Napletan ma jkunux weħidhom, imma jkollhom korteo enormi ta' paġġi, ta' skjavi, ta' nisa tal-ħarem, ta' mużiċisti u elf karattru ieħor bla labardjieri dawk li ġorru ta' żwiemel u l-kumplament. Issa dana in-Napletani ma għamluhx b'gost, però jirrifletti episodju storiku bħal ħafna oħrajn. Mela, meta wieħed jara il-banda fil-presepju Napletan, irid jiftakar f'dawk il-visti statali li kienu jsiru min-naħa tal-Imperu Ottoman lill-Re ta' Napli. F'dan il-każ, meta saret il-vista tal-Mibgħut Speċjali l-Effendi jew il-Mibgħut Ħaġi Effendi fl-1741, dan mar biex jagħmel propju din il-vista statali fejn kien hemm ħafna negozju għaddej ta' ħarir, spices, irrix, annimali, fil-fatt l-ewwel għall-infant li raw kien propju rigal tar-re ta' Napli, tar-re tal-Ottomani lil Karlo III u l-ewwel żul li sar kien Napli. Issa meta mar dan l-effendi dan l-ambaxxatur ħamjew dawn il-kwantità ta' nies. U meta il-pasturari fil-bottega tagħhom bdew jaraw dawn il-karattri orientali bil-mużiċisti, bil-nisa tal-ħarem, bil-paġġi, immudellawhom u poġġewhom fil-korteo tal-maġi biex joħolqu iżjed korteo rik, korteo kulurit, korteo mużikali storbjus. Fil-fatt kienet saret marċ kbir u xek demostrazzjoni ġo Napli b'dawn il-mużiċisti orientali idoqgħu dal-istrumenti eżotiċi. Issa mill-parti tal-mistero ngħaddu għan-naħa l-oħra fejn qegħdin naraw it-tħabbira tal-anġlu lir-rajja. U hawnhekk għandna il-parti rustika jew inkella bukolika. Il-parti rustika turi pasturi partikolari dawk li jissejħu i pastori della meraviglia. Bil-Malti ngħidu l-aġeb tal-presepju. Hawnhekk ikunaw iżjed minn wieħed u l-pasturi tal-meraviglia huma mmodellati bajnejhom miftuħin beraħ
ħalqhom miftuħ u qegħdin b'dehra ta' staġib għad-dehra tal-Anġlu. Mela din il-parti hawnhekk qiegħda tfakkar fit-tħabbira tal-Anġlu Gabriel lir-rajja bil-miġja ta' Ġesu Bambin. Ma dawn ir-rajja rustiċi bl-imriħel tagħhom niftakru wkoll illi Malta sa' snin ftit 20 ta' snin ilu kienu għadhom ħafna raja joħorġu bin-naċ u bil-mos fil-xari ta' Malta biex jirraw. Illum dik id-dehra proprju ġiet xi ħaġa storika. Mar-rajja ta' tħabbira hemm ukoll ir-reqdin anka fil-presepju Malti hemm ir-rieqed u hawnhekk fil-fl-għarix naraw ir-reqdin. Ir-reqdin fil-presepju Napletan għandhom ukoll messaġġ xi waslulna. Ir-reqdin simbolu tagħhom fil-presepju Napletan huwa l-apatija tan-nisrani biex jwieġeb għas-sejħa tal-mulej. Jiġifieri meta nisimgħu il-messaġġ, meta nisimgħu l-qampiena d-doqq, meta nisimgħu l-istedina, nivvintaw kull skuża għax ix-xita, għax is-sħana, għax m'għandix appetit, għax boring, biex aħna intaqlu lilna nfusna milli nersqu lejn is-sagramenti jew lejn il-liturġija. Imbagħad fuq in-naħa ta' wara hemm il-pont. U l-pont mhux qed hemm biss għall-gost imma wkoll iwassal messaġġ spiritwali. Il-pont fil-presepju Napletan jissimbolizza il-mixja tal-fidi. Il-mixja minn nuqqas ta' għarfien għall-għarfien ta' Ġesu, mill-injoranza għall-fidi f'Ġesu Kristu. Jiġifieri, hawnhekk qegħdin naraw anka fil-parti tal-mod ta' kif inhu impenġi il-blat, naraw velaturi ta' ċelest. Dak iċ-ċelest in-Napletani sejħulu ċilestrone. Dak qed hemmhekk mhux b'gost, imma dak juri l-aspett glaċjali kiesaħ tan-nuqqas ta' għarfien tad-dlam u l-mixja għal dak id-dawl isfar okra sħun tad-dawl ta' twelid ta' Ġesu Bambin. Waħda mix-xeni forsi mill-episodji li żied mċaqalqa aġitata hija it-taverna. It-taverna fil-presepju Napletan tfakkarna jew tissimbolizza il-lukandiera ta' Betlem fl-ewwel miliet meta qalu lil Giuseppe u lil Marija m'għandniex post għalikom. Mela l-karattri fit-taverna insibuhom alienati fil-materializmu, jieklu, jixorbu, jdoqqu l-istrumenti tal-mużika, jisfnu t-tarantella, jilagħbu l-karti, jiġġieldu bejniethom, moħħhom fl-affarijiet tad-dinja u d-dinja tudarhom lejn il-parti ċentrali li hija t-twelid ta' Ġesu Bambin. Dan jfisser il-mod ta' kif in-nisrani jistgħu jaljena ruħu bil-materializmu, bil-mod ta' kif l-affarijiet jiġu ippreżentati quddiemu u jinsa forsi s-sinifikat speċjali u uniku tal-miliet u anka fil-ħajja ta' kuljum. Issa jekk wieħed irid iħares lejn il-mod ta' kif kienu jgħixu il-Maltin fl-antik, il-Maltin fl-antik ukoll kienu jkollhom xi ġistrumenti, xi kitarra u xi żaqq u jdoqquha fil-festi tagħhom u kienu wkoll komuni il-tip ta' taverna illi kienu jixorbu l-imbit fiha fil-irħula. Fil-presepju Napletan però naraw abbundanza ta' ikel, ta' ħaxix, ta' frott, ta' ġobnijiet, ta' laħam, immella, imdendel mal-ħitan, ta' faxex tal-basal u tat-tew u l-komplament. Dan jitqies fil-presepju Napletan bħala la nascita della nuova primavera, it-twelid tar-rebbiegħa l-ġdida, Ġesu Bambin. Però mill-lat storiku ifakkarna illi minħabba illi n-nobli kienu jirċivu il-qbiela mis-sudditi tagħhom, dawna ma kienux jħallsu bil-flus, imma kienu jħallsu bil-prodott. Allura kienu jagħtu lis-sinjur tagħhom il-prodott tagħhom: ħaxix, frott, ġobon, mozzarella, kaċċokavallo, laħam immellaħ, perżut u l-kumplament. Dawna ma kienx ikollhom fejn la jistgħu jikkonsmawh u laqas jikkonservawh, mela jagħtu lil-fuqra lura dak l-ikel. U allura
minn lat storiku juri kif l-abbundanza tal-ikel fuq l-immujiet tal-presepju napletan turi propju dan it-qassim ta' ikel fi żmien il-miliet. Episodju narrattiv ieħor fil-presepju napletan juri x-xena tal-Funtana. Funtana barokka b'elementi arkitettoniċi li joħolqu iżjed gost f'dan it-tip ta' presepju. Ta' min jgħid illi il-Funtani fis-seklu 18 kienu jissejħu peskiere. Għaliex? Għaliex il-sajjieda kienu jiġu kmieni fil-ħodu bil-qabda tagħhom kif jaslu fejn l-għajn tar-raħal fejn il-Funtana ila ħalħu l-ħut jifriskawh imbagħad imorru bih is-suq. Mela b'dan l-atteġġjament is-sajjieda kienu qegħdin idardru l-ilma tal-għajn imbagħad joħroġ l-ilma ġieri jerġa' mill-ħajt. Mela il-proċess ta' putrifikazzjoni u purifikazzjoni li tħammeġ u tnaddaf hija l-ħajja tan-nisrani, il-waqa u l-qawma, id-dnub u l-maħfra, id-dlam u l-grazzja. Mela allura qegħdin naraw propju dal-episodju it-jurina kif l-ilma fih ħafna simbolizmu. Per eżempju, il-Funtana tfakkarna fil-kliem ta' Ġesu li s-Sammaritana jiena nagħtik l-ilma tal-ħajja. Kif ukoll il-Magħmudija tagħna li twaħħadna f'tagħmilna membri sħaħ fil-Knisja ta' Kristu. Issa ħdejn il-Funtana fil-fatt dejjem naraw il-karattru tas-sajjiet bil-ħut f'idejh u bil-ġwiela, bil-basktijiet, bil-ħut fihom bil-qabda tagħhom. Allura kif qed diġà ma tistax is-sajjiet titfgħu x'imkien ieħor jekk mhux ħdejn il-Funtana għax postu huwa hemm. Kif għedna fil-bidu, il-presepju jisek għandek teatru. U fil-teatru għandek l-atturi u l-atturi għandhom il-rol tagħhom. U r-rol tagħhom huwa marbut tidħol u toħroġ u tesprimi ruħek fejn, kif u fiex kien għandek bżonn tagħmilha. U fil-presepju napletan naraw l-istess. Karattri li għandhom postom u li hemm messaġġ. Huwa messaġġ ħafna drabi f'ħafna simbolizmi naraw il-messaġġ nisrani. Jiġifieri min jgħid li l-presepju napletan huwa presepju pagan għandu żball kbir, anzi fil-presepju napletan insibu ħafna ħafna simboli reliġjużi. L-ewwel qabel kollox, oħrajn soċjali u oħrajn storiċi kif ukoll anke mitoloġiċi illi jarrikkixxu dan it-tip ta' presepju. Issa meta wieħed jara l-arranġament kollu f'salt jirrealizza li l-presepju napletan ħafna drabi huwa ambjentat fid-dawl tal-jum u mhux fid-dlam tal-lejl. Dana wkoll għandu sinifikat, dana ifisser Kristu bħala id-dawl tad-dinja, Kristos Helios. Kristu ix-xemx tal-ħajja. Tajjeb niftakru illi il-25 ta' Diċembru kienet festa pagana Dies Solis li l-Knisja Bikrija adottat bħala il-festa tal-miliet fejn minflok Jupiter ix-xemx fuq il-ċerjiet imdawla naraw li l-Kristu imdawwa li qed jagħti id-dawl tal-fidi. Allura id-dawl fil-presepju napletan ifakkarna fi Kristu bħala id-dawl tad-dinja. Issa meta wieħed iqis anke il-mod ta' kif ikun irranġat, il-mod ta' kif il-pasturi jsibu postom, jara bħala forsi l-iżjed presepju spettakolari, kolorit, movimentat u storbjus li jirrendi anke dan it-tip ta' presepju bħala uniku għalfatt illi n-Napletani għarfu jaqilgħu in-natività mill-Palestina u jħawluha fil-belt tagħhom bil-kostum tal-epoka biex jattwalizzaw it-twelit ta' Ġesu bħala twelit illi iseħħ kull darba li n-nisrani ikun lest illi jilqgħu fil-qalb tiegħu.
Fader, qabel nirringrazzjawk tajjeb fil-prasepju il-ġmil tiegħu li inti dejjem ta' kull sena tina ċans li narawh ta' kull sena. Hemm personaġġ, personaġġ li l-poplu Malti għawċi kollha il-ġurnata tal-lum nafuh bħala l-qaddis ukoll ta' pajjiżna. Li huwa? San George Preka. Li huwa hawnhekk. Xi ġmiel. Xi tgħidilna Fader? Mela, tajjeb ngħidu illi l-anakronizmu fil-presepju Napletan jiġifieri li daħlu figuri storikament eżistew imma f'episodju li sar meta 2000 sena qabel kienet diġà ssir fejn pereżempju l-kommittenti minn jordna l-presepju jgħidulu għamel lilna ir-raġel u l-mara u ndaħluhom fil-presepju. Anka ir-reġina, il-viċi reġina ta' Karlo Terzo u anka oħta kienu figurati bħala kampanjoli ġol presepju tagħhom tar-reġa ta' Kazerta. F'dan il-każ il-deċidejt li ndaħħal il-figura ta' San George Preka l-ewwel net biex inkompli ma' din it-tradizzjoni Napletana li daħlu figuri storikament li jeżistew anka li huma attwali llum jagħmlu players, jagħmlu politiċi, jagħmlu mużiċisti u jdaħlhom fil-presepju. F'dan il-każ huwa l-ewwel figura presepjali bit-teknika Napletana li saret minn artist Napletan imma li turi personaġġ Malti. Issa San George Preka naturalment nafuh bħala il-fundatur tal-mużew, Soċjetà ta' Dottrina Kristjana, u nsibuh ukoll bħala il-promotur ta' nistgħu ngħidu hekk tal-kult ta' Ġesu Bambin. Jiġifieri beda d-demostrazzjoni ta' Ġesu Bambin, il-presepju li jagħmlu fil-qasam tal-mużew, il-bambini, il-forum li jitalmu jagħmlu mill-ġibs u mix-xema. Jiġifieri minħabba li huwa kien l-ewwel qaddis Malti li mexxa ħafna Dottrina Kristjana li għandu fil-logo tiegħu proprju verbum dej karo faktum est u li ben talla sar bniedem Muammar Fosna m'hemmx fejn tmur iżjed mhux hekk. Allura derli li l-figura ta' San George Preka b'rabta mal-presepju tal-miliet tot ħafna anka biex indaħlu l-element Malti fil-presepju Napoletan. Fader, kieku jkollna ċans naħseb nagħmlu mhux nagħmlu programm wieħed, imma nagħmlu tnejn tlieta għaliex m'għandix dubju li l-istudju kbir fl-opinjoni tiegħi li għamel Fader Edgar fuq dan il-presepju huwa fenomenali kif smajtu. Jiena nissuġġerixxi wkoll il-poplu Malti li jiġi hawnhekk ġewwa l-Mdina tajjeb u jħodd ċans li jarah mill-viċin li ilek ngħidulek l-ewwel net grazzi li qomt kmini biex aħna ġejna hawnhekk. Grazzi mill-qalb tal-ispjegazzjoni li anka lili personali għallimtni. Alright, għal xina pereżempju kif diġà għatlek ta' malajr, għatlek jiena naf li hemm l-aġeb tal-presepju ma nafx l-ispjegazzjoni tiegħu. Grazzi f'isem il-poplu Malti u għawċi. U jalla l-mulejtik ħafna aktar saħħa u enerġija, ħalli dejjem tkabbar u tkompli tressa. Jiena fl-opinjoni tiegħi il-poplu Malti bl-ispjegazzjoni tiegħek nemmen li tista' ssaħħaħ il-fidi fil-poplu Malti. Fader, grazzi. Grazzi ħafna lilkom ukoll tal-opportunità. U lill-saċerdoti kollha naf li kemm intom impenjati dan iż-żmien. Grazzi ħafna u nawgurawlkom il-festi tajba l-miliet it-tajjeb kif ukoll kalla jrid sena mimlija mħabba. Paċi u għena, vera? Grazie ħafna. Dak iż-żmien mill-ġdid li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid. Xi ġmiel ta' prasepju. Wieħed il-belt tal-Mdina dak li għadha kemm moritna Margaret flimkien ma' Monsinjur u Dr. Edgar Vella dik l-ispjegazzjoni sublimi u prasepju ħortan sabiħ. Prasepju Malti, hawnhekk ġewwa il-Belt, bej il-Belt u l-Furjana, ħalli nkunu preċiżi. Wasalna għal l-ewwel tmiem l-ewwel parti tal-programm tal-lum. Se nagħmlu moment ta' pubbliċità, inkunu magħkom minn hawn u ftit ieħor. Meta niġu lura, se mmorru lura.
Semmorru l-ura fi snin sewa. Semmorru l-ura snin 1951 sa snin 70. U se naraw xi ħaġa partikolari marbuta mal-miliet. Jekk int kont tifel, jekk int kont tmur ċerta partis, il-parti li jinbiss, se nfakruk xi ħaġa. Album ritratti Lura Fiz-Zmien Lura Fiz-Zmien Pajjiż motieħor Mdina Mdina Titħabbek miegħu bla ma trid U kemm nixtieq ara l-ftit Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid